Ifhem ma nixtiqx nistqar li dak li ħarbixt ma ġobnix għax jien kotba qatt ma ġerrat. Jew l-installation isa munzel ħara l-astrat jien ma niżilx. U l-diska jafqira l-mużika kemm xejna jiena law it-tnejja ma jtunix. Min irrid jarbel il-maw min ma jistax għax insertantu toqba fl-arbit. Aħjar nagħlaq ħalqi ma mhux biżbal noffendi xi artist prima x'kulħadd impestat bit-talenti għax din kwistjoni ta' opinjoni u xejn iżjed. Xeħli f'kwistjoni ta' opinjoni u aħjar nikdeb. Għedlek kwistjoni ta' opinjoni u jinser nikdeb. Għaddejt li inti tajjeb għax naħtu għalik bil-ktajjen ja purċinell. Minint biex tistkarraħ l-avukati li jintefaw il-ġubili. Galizja l-konkubina tal-prim tamel għall-aħmar iżjed mill-barrin. Wara l-mewt żgur hemm xi ħaġa wara l-mewt tmur fuq programm ta' Montezin. Ara dik it-tifla xkejkna u mibruma nispera mhix ser tkanta għax inħanxri l-algersuma. Ma kwistjoni ta' opinjoni u xejn iżjed. Xeħli f'kwistjoni ta' opinjoni u aħjar nikdeb. Għedlek kwistjoni ta' opinjoni